mhumiex posthom fuq il-promenade, qed jintużaw b'mod perikolos immens, jekk ma jsir xejn qed nissograw fatalità. Kienu dawn uħut mill-kummenti li saru dwar l-użu tal-iscooters tal-elettriku madwar Malta u Għawdex wara li Net News wera kif iniżat is-sitwazzjoni ta' dawn il-vetturi. Dawn l-iscooters huma mezz kif pajjiżna jieħu nifġdid mit-tnieq ġis fl-arja kawża ta' vetturi li jużaw il-fuel biex jaħdmu, fil-waqt li wieħed ikun jista' jivvjaġġa minn post għall-ieħor faċilment. Iżda dawn l-iscooters qed joħolqu kontroversja li ma bħala kif fost l-oħrajn qed ikun innotat kif qed jinsaqu b'mod perikolus kemm fuq il-bankini u anke fit-toroq. Qed jitħallew jiġru fin-nofs kemm fit-toroq u anke fuq il-bankini u hemm ftit li xejn għarfien dwarhom. Ir-regolamentazzjonijiet jgħidu li l-electric scooters jistgħu jinstaqu prattikament kullimkien, inkluż fuq il-bankini, filwaqt li jiġu segwiti r-regolamenti ta' traffiku u jistgħu jiġu parkjati kullimkien u f'kull ħin sakemm ma jalqux l-aċċess għall-persuni jew karozzi. Iżda jidru li dawn ir-regolamenti fost ħafna iktar ftit li xejn jafuhom tant li ħafna qed isuquhom fid-direzzjoni opposta mitluba bil-liġi. Qed itellgħu veloċità ferm iktar milli suppost u qed iserbu madwar in-nies u l-karozzi b'mod perikolus fost l-oħrajn. Dawn kollha qed ikunu notati fid-dawl li minkejja li hemm ir-regolamenti fis-seħħ, l-awtoritajiet mhumiex jinfurzawhom b'riskju għal ħafna inċidenti li faċilment jistgħu jiġu evitati.